immaġinaw. Tistempħu u hekk kif tiftħu għajnejkom, tindunaw li tinsabu ġo tebut mitfunin taħt sitt piedi ħamrija u ma tistgħu tagħmlu xejn biex teħilsu minn dik il-qagħda. Tirrealizzaw hekk moħħkom jaġġel illi sar żball, ġejtu ċ-ċertifikati mejtin meta fil-fatt intom ħajjin. Naħseb jiena xokk tal-biża vera u ta' twerwir. Però jien ngħidilkom illi iktar ikun xokk tal-biża u ferm aktar ta' twerwir jekk meta tmutu u tidru quddiem Alla l-ġudizzju jinfetħilkom għajnejkom u tirrealizzaw illi m'intkomx ħajjin spiritwalment kif forsi kontu taħsbu, imma fir-realtà intom spiritwalment mejtin. Issa żball bħal tal-ewwel naħseb jiena impossibbli jiġri veru, illum bil-magni u bit-testijiet naħseb impossibbli li xi ħadd jiċċertifikaw mejjed u jkun għadu ħaj. Almenu minna informazzjoni li għandi naħseb tkun impossibbli. Però nista' ngħidilkom illi l-żball tat-tieni li xi ħadd jiġġertifikat ħaj spiritwalment meta fil-fatt huwa mejjed huwa komuni, u possibbli u jiġri. Nispera li ħadd ma jkun offiż minnkom jekk ngħid illi il-mejtin ma jinsabux biss fiċ-ċimiterji taħt l-art ġo tebut, imma l-mejtin issibhom ukoll fil-knejjes, fuq l-art, bil-qeda, fuq is-siġġijiet. Eżis, nispera li intkom konxi u tafu illi persuna tista' tkun ilha is-snin tattendi laqa bħalma jedin u xorta tkun għadha spiritwalment mejta. Nispera intkom konxi li individwu jista' jkun ilu snin jaqra l-Bibja, jitlob, jisma' ruxma ta' priedki, jiddiskuti dwar ħwejjeġ spiritwali, forsi anka jipprova jwassal il-messaġġ tal-Vanġelu li sħabu u xorta jista' jkun għadu mejjed spiritwalment. Nittama li konxi li persuna jista' jkun meqjus minn dawk ta' madwara mill-familji bħala raġel tal-mulej, jistgħu dak kollha li jafuh iħarsu lejh u jammirawh bħala raġel jew mara tal-Alla spiritwali u xorta fir-realtà jkun għadu mejjed spiritwalment. Tiskantawx l-aħwa għax huwa possibbli. Hija xi ħaġa li ssir li ġrat fil-passat tiġri u ħatibqa' tiġri. U tafu għaliex? Tafu għaliex jiġri dan ir-raġuni li tiġri hija għaliex ma jintużawx dawk it-testijiet li Alla tagħna biex niddeterminaw aħniex ħajjin spiritwalment inkella mejtin. Mhux hekk jekk l-isptar ma jużawx it-testijiet li suppost jużaw, u jaqbad jgħaddi wieħed jara xi ħadd fuq sodda għajnejh magħluq jgħid mejjed dan. Dak mhux test, billi għajnejh magħluqa bniedem mhux qed jiċċaqla ma jfissirx li hu mejjed. Jiġru l-affarijiet li semmejna li bniedem minn għalih ħaj spiritwalment meta jkun mejjed fir-realtà għaliex ma jintużawx dawk it-testijiet li Alla tagħna, testijiet affidabbli noqogħdu fuqhom illi bihom nkunu ċertifikati verament x'aħna jew m'aħniex. Illum mela ħanitkellmu dwar ir-riġenerazzjoni, it-twelid mill-ġdid. Okay? U ħanistaqsu l-mistoqsija ħajjin jew mejtin. Din hija l-mistoqsija. Ħanagħmlu sforz ovvjament biex inwiġbuha u nwiġbuha korrettament billi napplikaw dawk it-testijiet li Alla tagħna f'kemtu u naslu għal verdett ġust. Wieħed vera, mhux immaġinarju jew fals. U nittama li x'ħin illestu int li qiegħdaw jew li qiegħdaw tkun kapaċi tirrispondi l-mistoqsija għalik innifsek. Ħaj jew mejjed. Ħajja jew mejta mingħajr diffikultà.
Mela x'inhi din ir-riġenerazzjoni dan it-twelid ġdid, fuq xi qed nitkellmu eżattament. Għax xi wħud minnkom qabbli jew qatt ma smajtu dil-kelma jew jekk smajtuha kieku xi ħadd ikollu jsaqsikom isma' spjegali x'inhi titfixkel, ma tkunx taf minn fiha taqbad tispjegalu għax forsi ma tafx eżattament fuq xi qed nitkellmu meta nsemmu twelid ġdid. Tinkwetawx ta' għaliex jekk qattu attenti għall-qari anki għall-lim tal-liġi Nikodemu ma kellux idea fuq xiex kienet jitkellem Ġesu. Meta qallu tassew ngħidlek jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid ma jistax jara s-satna tal-Alla. Jekk inti forsi m'għandekx idea m'intix waħdek, taqtax qalbek u tinkwitax għax hija vera. Hawn min jitfixkel ma jafx jitfisser riġenerazzjoni, però da ma jfissirx li allura m'għandekx tagħmel sforz biex tifhem din il-verità, din realtà biex tkun ċara ġo moħħok ħalli tasal twieġeb sew dik il-mistoqsija. Le. Ta' allura ħanajdu xi affarijiet fuq din il-verità. U l-ewwel ħaġa li rridu ngħidu fuq ir-riġenerazzjoni hija li din neċessarja għas-salvazzjoni ta' ruħna. Anzi, indispensabbli għas-salvazzjoni, ġifieri mhux għandek bżonna biss, ma tistax tgħaddi mingħajrha biex issalva. Daqshekk hija importanti ir-riġenerazzjoni. Din hija l-ewwel ħaġa. Ġesu qal tassew ngħidlek jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid ma jistax jara s-satna tal-Alla. Ebda riġenerazzjoni, ebda salvazzjoni. ċara l-ewwel ħaġa dik. U dan għaliex? Għaliex il-bniedem huwa mejjed aħna ngħidu fid-dnub. Sewwa u t-twelid mill-ġdid allura huwa assolutament neċessarju. Meħtieġ, inkella dan ma jistax jirrispondi lejn Alla, impossibbli jkun inkluż fis-satna tal-Alla jsalva mingħajr dan ix-xogħol ta' Alla. Daqshekk hija importanti. Jiġifieri jekk m'għandux ħajja spiritwali b'ebda mod ma jista' igawdi lil Alla fl-eternità. Ir-riġenerazzjoni mela hija l-erq u l-bidu ta' kull relazzjoni mal-Alla. Tajjeb, neċessarja, indispensabbli. Hija l-erq u l-bidu. Fil-fatt it-tieni ħaġa li ngħidu fuq ir-riġenerazzjoni hija li hi l-ewwel xogħol tal-Ispiritu Santu fil-midneb. Okay? L-ewwel xogħol, l-ewwel ħaġa li Alla jibda jaħdem f'persuna midimba mejta fid-dnub hija billi jagħtih riġenerazzjoni, jagħtih il-ħajja ġdida. Fejn qabel kien spiritwalment mejjed, issa ingħata il-ħajja spiritwali. F'Kolossin 2, vers 13 naqraw: U meta intkom kontu mejtin fit-trasgressjonijiet, fid-dnubiet u fl-inċirkonċiżjoni tal-aħamkom ta' ġisimkom, għamilkom Alla ħajjin flimkien miegħu. L-ewwel ħaġa di, l-ewwel xogħol fil-midneb. U allura kif isir da x-xogħol, il-midneb ikun kapaċi jwieġeb lejn is-sejħa ta' Alla. Inutli jekk bniedem qiegħed mitluq mal-art mejjed, tgħidlu iċċaqla inti jew mur x'imkien għax għadu mejjed. Biex jobdik l-ewwel irid ikun ħaj. U ħafna drabi, anzi kważi dejjem, Alla jagħtina l-kmand biex nindmu, biex nemnu. Qabel ma bniedem jista' jirrispondi, Alla jrid jagħtih il-ħajja. Jagħmlu ħaj biex imbagħad ikun jista' jirrispondi għas-sejħad tiegħu. Ma jista' jagħmel xejn il-bniedem. Ifhmuha tajjeb di qabel ma jkun mogħti il-ħajja. Għaliex ir-riġenerazzjoni hija l-ewwel xogħol fil-bniedem. It-tielet, ir-riġenerazzjoni hija ħidma xogħol sovran tal-Alla. X'jiġifieri? Jiġifieri ir-reġenerazzjoni hija l-att dirett, okay, u immedjat tal-Ispiritu Santu waħdu. Ebda bniedem ma jista' jwellet lilu nnifsu, ebda qassis ma jista' jwellet il xi ħadd b'xi ritwal, huwa Alla l-Ispiritu Santu waħdu. Li kapaċi jagħti l-ħajja ġdida lil midneb mejjed fid-dnub. Okay? Bir-rieda tal-Alla waħdu l-bniedem jitweled minn ġdid. U la bis-sem tiegħek, la b'xi deċiżjoni li inti tieħu li tistiden l-Alla fil-ħajja tiegħek, la bl-approvazzjoni billi tieħi il-permess u jew bil-kunsens tiegħek, att sopranaturali tal-Alla għal kollox. Għal kollox.
Fi Ġwanni wieħed naqraw hekk. Imma daw kollha li rċevewh tom il-jed isiru tfal talla lil dawk li jemmnu f'ismu li huma mweldin mhux midmija ġifieri minn dixxendenza umana, lanqas minn rida tal-laħam ġifieri minn xi deċiżjoni sempliċiment tal-bniedem, lanqas minn rida tal-bniedem imma imweldin minn Alla. Alla jwildek minn ġdid, l-Ispirtu Santu waħdu. U dan huwa xogħol esklusiv tiegħu. Ħadd ma jista' jagħmlu ħlifu. Aħna ngħidu maħdum fina mingħajrna. Maħdum fina mingħajrna. U ngħidu fejn jidħol reġenerazzjoni u Alla li huwa totalment attiv u fir-reġenerazzjoni l-bniedem huwa totalment passiv. Ma jista' jagħmel xejn. U Alla li jaħdem fih. Ir-raba ħaġa nistgħu ngħidu dwar reġenerazzjoni, dwar it-twelid mill-ġdid hija din. Illi hu att divin li jseħħ f'mument. Okay? Mhuwiex proċess bħal it-taqdis ngħidu, ġifier biex inti ssir qaddis għandek il-proċess tal-ħajja tiegħek, le. It-twelid mill-ġdid huwa qatt, mument. Bħalma naqraw fil-ħolqien tad-dinja Alla tkellem u seħħ. Alla jitkellem u jisseħ. Hekk ukoll fil-ħajja spiritwali. F'mument il-midneb jingħata l-ħajja u mhux fi proċess. Importanti dina. Ħaġa oħra nistgħu ngħidu wkoll, u din importanti, illi twelid mill-ġdid ħidma misterjuża. U hija ħidma wkoll sigrita u ngħidu inskrutabbli, ġifieri diffiċli tifhimha kompletament. Sewwa, meta nitkellmu fuq it-twelid ġdid noqogħdu attenti. Għax hemm ħafna affarijiet li nistgħu ngħidu kif ħanajdu, però hemm ukoll ħafna affarijiet li ma nistgħux ngħiduhom u ngħidu hekk u hekk biss. All right? Misteru mhux biss huwa xi ħaġa li jirrivelanna Alla, imma meta ngħidu misteru huwa xi ħaġa li ma tistax tkun taf kollox fuqha, però tista' tkun taf ħafna. Isek inżilt todos fil-baħar, tinżel imma qatt minn ħadd miss il-qiegħ, però qed tagħmel progress. Okay? U x-xogħol ta' Alla fir-riġenerazzjoni huwa xogħol misterjuż. Ir-riħ jonfoq fejn jixtieq. Tisma' l-ħoss tiegħu jgħidilna Ġesu, iżda ma tafx minn hu ġej u l-fejn hu sejjer. Okay? Dan l-att ta' Alla jsir lilin mis-sensi naturali tal-bniedem, ma taraħx immedjatament. Mabli ma jirnexxinix impoġġu subajna u ngħidu wara dikinhar f'dik il-ġurnata, f'dak il-ħin, f'dak il-post, Alla wellidni minn ġdid. Mhuwiex hekk. Tarbija tkun taf meta titwielet, f'dak il-mument ħarġet u tkun taf. It-twelid ġdid mhux hekk, għandu element misterjuż, sigrit, inskrutabbli tal-Alla. Però sintendi ma jfissirx kif għattilkom li ma nistgħu nkun nafu xejn fuqu, u allura ngħidu mela kif ħankun naf. Anzi, il-kuntrarju. Fil-fatt, inti tista' tkun taf, tista' tirrealizza intix imwieled mill-ġdid jew le. Mela le hemm mod. Fil-mistoqsija nistgħu nwiġbuha. U dan kif ħadd wiġibha kif ħadd tkun taf mill-effetti illi twelid ġdid iħalli f'ħajtek. Okay? Kif taf li rih jeżisti, saqsejni għal-erba' li għaddew, kif taf għax tara l-affarijiet jiċċaqalqu. Kif ħatasal tkun taf li jint imwieled jew wilda mill-ġdid mill-effetti li tara f'ħajtek. U allura biex inwieġbu l-mistoqsija ħajjin jew mejtin, biex jiraq nistaqsu l-mistoqsija kif ħaninduna. Għax hekk x'inhuma s-sinjali. X'testijiet jiena ħanagħmel lili nnifsi importanti aktar milli nagħmilhom l-oħrajn biex nasal niċċertifika lil nnifsi dak li fil-verità jiena ħaj jew mejjed spiritwalment. Kelma waħda nibdew biha, u naħseb u tiftakru dina, tiftakru ħafna. Il-kelma bidla. Change. Din hija l-qofol. Il-qofol ma nistgħux bl-ebda mod naslu u ngħidu persuna mwilda mill-ġdid jekk kif ħanaraw f'ċertu areas ma jkunx hemm bidla. Assolutament le.
Jiena nieħu pjaċir nisma' testimonjanzi ħafna ta' nies, imma ma nistax nifhem kif waqt testimonjanza ta' bniedem li qed jgħid li Ġesu importanti għalih jasal biex jgħid mbagħad isma' jiena għadni l-istess persuna li kont qabel ta' ma mbdilx, hemmhekk lili jitlifni. Daqshekk. Daqshekk. Għaliex il-bidla sekkux bil-mod, jekkux ftit, mingħajr bidla m'hemmx ħajja ġdida bħalma ngħidu qasem konverżjoni. Allora din kelma importanti, il-bidla. Fiex ħanaraw il-bidla. L-ewwel nett. Il-moħħ jiddawwal. Fl-ewwel Korintin 2 naqraw hekk vers 14. Imma l-bniedem naturali ma jaċċettax il-ħwejjeġ tal-Ispirtu tal-Alla għax huma blu għalih u mhux kapaċi jifhimhom għax huma evalwati spiritwalment. Imma l-bniedem spiritwali jagħmel ġudizzji dwar kollox. Frattant hu nnifsu mhu ġudikat minn ħadd. Għax min kien jaf moħħ is-sid tant li għalmu. Imma aħna għandna l-moħħ ta' Kristu. Mela, il-bidla fil-moħħ titisseħħ. U fiex isseħħ? L-ewwel nett, f'tliet affarijiet isseħħ. Issir bidla mill-injoranza għal fehma. Għal fehma, from ignorance to understanding. Jiġifieri, il-bniedem li mhux imwieled minn ġdid, spiritwalment għami. Law konxu waqqas jifhem il-veritajiet tal-Evanġeli. Kelmu fuq id-dnub, fuq il-ġudizzju. Tinduna mhux qed jifhem x'qed jgħid, mhux qed jifhem, mhux qed jarahom ċari, huwa għami. Okay, hemm ċertu ignoranza f'dawn il-ħwejjeġ spiritwali, però il-bniedem wieled mill-ġdid m'għandux għarfien superfiċjali, bħalma jista' jkollu bniedem li għadu mhux imwieled mill-ġdid, imma għandu fehma, jibda jifhem l-affarijiet li nqraw fil-Bibbja, il-veritajiet jifhimhom, jaqbadhom b'mod li jkunu tiegħu wkoll. Għalhekk l-ewwel sinjal li persuna ġiet imwilda mill-ġdid u dan fitxuh fikom hija li jiddawwal il-moħħ biex jibda jifhem dawk il-misteri li qabel ma żlax jifhimhom. Okay? Il-moħħ jiddawwal u ssir bidla mill-injoranza għal fehma. Issir bidla wkoll fil-moħħ mill-indifferenza traskurata għall-interess serju. Il-persuna biex imwilda mill-ġdid hija indifferenti, ma jpurtajiex, aljenata fil-ħwejjeġ tad-dinja u tiġi taqgħu tqum mill-ħwejjeġ u realtajiet spiritwali. Din hija narawha madwarna. Hemm din l-indifferenza. Qabli kultant tisma' xi verità, tmur xi grupp jew hekk u forsi joltu affarijiet però kif tmur id-dar bye bye mill-ewwel. Terġa' lura għall ħajja tagħha. Għandha interess imma ma lajtir. Dak huwa l-bniedem mhux imwieled minn ġdid. Imma meta l-Ispirtu iwelled persuna mill-ġdid, tibda tieħu bis-serjetà u taħseb fil-fond dwar it-tagħlim li tkun semat. Tibda tixtar x'inhu dnub, l-istat tiegħi, tistaqsi mistoqsijiet u tfittex bis-serjetà għall kuntrarju tal-persuna biex imwilda mill-ġdid li hija differenti. Okay? Dik hija bidla li sseħħ u hija sinjal ta' twelid ġdid. Il-bidla fil-moħħ ukoll qed nitkellmu fuq għas-seħħ minn waħda minn nuqqas ta' fidi għal fidi, jiġifieri mill-iżball, mill-errur għal verità li ssalva għaw di shift. Persuna li mhix imwilda mill-ġdid għandha xeba erruri dottrinali, temmen l-ħmerijiet u min jaf xiex. Isir ix-shift, issir il-bidla u tibda temmen u tħaddan dawk il-veritajiet skritturali, dawk il-veritajiet importanti. Qabel kienet malma dottrini li forsi ġabitom mid-dinja, forsi mis-soċjetà, anke mill-familja tagħha u anke mix-xitan, min jaf kemm irċiviet. La darba titwieled mill-ġdid twarrab dak kollu terġa' tibda issa titgħallem mill-ġdid lej bisi tal-fidi tagħha darba minn Alla. Għandkom din il-bidla, dan ix-shift. Mela meta l-Ispiritu Santu jwelled persuna mill-ġdid, twarrab dat talim biex tħaddan talim veru. Okay, mela l-ewwel nett bidla fil-moħħ trid isseħħ.
Okay? Mill-injoranza għall-arfin, mill-indifferenza għall-interess serju, mill-errur għall-verità li s-salva. Jiena nistaqsik, hawnhekk ħanibda nistaqsikom. Tara din il-bidla inti? Tara dan ix-shift fil-ħajja tiegħek? Jew le moħħok iddawwallek b'dan il-mod anke jekk ftit jew wisq, imma tarah jew le. It-tieni, persuna wilda mill-ġdid issir bidla wkoll fil-qalb. Meta ngħidu l-qalb hija l-affezzjonijiet, dawk li affarijiet li tħobb u li toħoss. Il-qalb u l-affezzjonijiet jintrefaw il fuq fejn qabel l-affezzjonijiet dak li kont toħoss kien hawn isfel fl-affarijiet materjali, affarijiet tad-dinja, l-inkwiet tiegħek, x-xewqat tiegħek fl-affarijiet materjali, once li tkun imwieled mill-ġdid, qalbek tintrefa' l fuq. L-affezzjonijiet tiegħek jintrefaw lejn l-affarijiet tas-sema, lejn l-affarijiet smewwedin. F'Eżekjiel 11 naqraw hekk: u nagħtikom qalb oħra, jew qalb ġdida, u nissel spiritu ġdid ġewwa fikom. Naqlalkom il-qalb tal-ġebel minn ġisimkom u nagħtihom qalb tal-laħam biex huma jimxu fuq il-preċetti tiegħi u jħarsu l-liġijiet tiegħi u jagħmluhom. Imbagħad huma jkunu l-poplu tiegħi u jien inkun Alla tagħhom. Xi ħadd qal illi mela persuna mwilda mill-ġdid tibda tħobb dak li dari kienet tobod u ssir tobod dak li dari kienet tħobb. Fimtu għadi? Stampoġġuha mod ieħor. Persuna mwilda mill-ġdid tibda tagħżel dawk il-ħwejjeġ li qabel kienet tirrifjuta u tibda tirrifjuta dak li qabel kienet tagħżel. Jiġifieri, fejn qabel kienet tħobb id-dinja, issa ssir tħobb l-affarijiet tal-Alla. Fejn qabel kienet tħobb id-dnub u toxa bih issa ssir tobodu u tistmellu u trid tawarbu. Fejn qabel kienet issib it-talb, il-qari tal-Bibja l-laqat tedjanti jgħijuha issa toxa bihom, tfittixhom, tieħu pjaċir bihom. Taraw ix-xift il-qalb tintrefa' il fuq. Għalhekk persuna mwilda mill-ġdid ngħidu tingħata bajis inklinazzjoni ġdida, waħda spiritwali, fejn qabel kienet waħda materjali tad-dinja. U kull min mwiled mill-ġdid dan jafu. Jaf x'qed ngħid, jifhem x'qed ngħid, għaliex ġarbu hu. Okay, din importanti. U allura nerġa' nistaqsikom, taf int ġarrabt din il-bidla li qalbek l-affezzjonijiet tiegħek sarilhom shift jew le. Mela fir-reġenerazzjoni l-ewwel il-moħħ jiddawwal, it-tieni l-qalb tintrefa' l fuq u issa ngħidu t-tielet ukoll ir-rieda tinħeles, tiġi illiberata fis-sens illi fir-reġenerazzjoni persuna ma tibqax tikkuntenta, okay? Li tisma' priedka, li forsi taqra ktieb, imma għax mhix kuntenta trid tesperjenza dak li qed tisma' fil-ħajja tagħha. Mhix biżżejjed, mhix kuntenta smajt u tlaqt, le, smajt u rid nieħu bħall-ikel, mhux biżżejjed nara mejda ikel, le, irrid immur u niekol, ħalli ingawdi minn dan l-ikel. Jiġifieri, meta persuna tisma' messaġġ kif tisma' hawnhekk, trid tara biex tagħmel xi ħaġa. Din hija l-persuna mwilda mill-ġdid. Trid tirrisolvi kwistjoni. Aħna ngħidu tidħol fi kriżi, okay? Tidħol joddaħħal lilha nnifisha fi kriżi. Jiġifieri rrid nagħmel xi ħaġa. Irrid nagħmel xi ħaġa. Allura meta tisma' dwar it-tnub u l-kruwa tiegħu, persuna mwilda mill-ġdid, irrid nindem, irrid ninħeles, okay? Mhux smajt biss. Meta tisma' dwar Ġesus Salvatur, persuna mwilda mill-ġdid, trid attwalment tmur għandu biex jisalva u tmur għandu biex jisalva. Meta tisma' dwar id-dinja u l-fruwa tad-dinja, trid tissepara mid-dinja u fil-fatt tagħmel effett biex tinqata' minn dak kollu li huwa materjali u tad-dinja. Meta tisma' dwar Ġesu l-mulej, is-sit, trid tobdih fl-iċken affarijiet, f'kollox, u sottometti ruħha għal regoli li tiegħu. Din hija d-differenza. Bidla fir-rieda li tinħeles biex jistaqdi lill-Alla.
Innotajtu li daw it-tliet affarijiet huma kollha xogħol ta' Alla. Innutawa din. U Alla li jdawwal il-moħħ, u Alla li jerfaqlek qalbek lejn l-affarijiet, u Alla li jilliberalek ir-rida tiegħek. Martin Lloyd Jones, il-predikatur, qal: Kristjan primarjament mhuwiex xi ħadd li jagħmel xi ħaġa, imma xi ħadd li ssirlu xi ħaġa u b'riżultat ta' dak jagħmel xi ħaġa. Okay? Kien jitkellem dwar twelid ġdid. Għax ħadd saqsih x'inhu Kristjan u wieġbu Kristjan huwa xi ħadd imwieled minn ġdid. Naqshekk, m'hemmx ħaġa oħra, u spjega b'dan il-mod. Mhux li inti tibda billi tibda tagħmel l-affarijiet, le, l-ewwel Alla jaħdem fik dal qed ngħidu. U b'riżultat, b'konsegwenza ta' dak, inti mbagħad tagħmel l-affarijiet. Mela le. Importanti dina. Ir-raba, il-persuna wilda mill-ġdid tara wkoll bidla, u din hija importanti, fil-kondotta, fil-mod li jitgħix, fil-ħajja ta' kuljum tagħha, fir-relazzjonijiet tagħha, kif iġib ruħha ma' żewġa jew ir-raġel mal-mara, ma' tfal, kif iġib ruħha mal-kollegi, kif iġib ruħek fit-triq, kif iġib ruħek meta tkun waħdek id-dar, bidla fil-kondotta, fl-għejxien, fil-mod li tgħix. Fl-ewwel epistola ta' Ġwanni f'kapitlu 3, vers 9 naqraw hekk. Kull min wieled minn Alla ma jipprattika xi dnub, għax iż-żerrija tiegħu tibqa' fih u ma jistax jidneb, jew aħjar ma jistax ikompli jidneb għax hu wieled minn Alla. Mela, trid test ieħor biex tkun taf intix imwieled jew wilda mill-ġdid, hawn għandek ngħidulu test morali. Okay? Hawn għandek test morali. Fejn qabel int kont miġbud u attirat mid-dnub u ma liċ kien tentazzjoni tinġar lejn id-dnub, dik kienet ix-xejra ta' ħajtek, issa ma dekx hekk, issa li inti mwieled mill-ġdid, id-dnub tistmerru, idejqek, ma tridux fil-ħajja tiegħek. Tifhmunix ħażin, għax dal-vers ġieli jifhmu ħażin. Ma jfissirx li kull min hu mwieled mill-ġdid ma jidneb qatt, għax hawnhekk tistgħu tifhmu ħażin, le. Kemm grammatikament fil-Grik, le, li tfisser huwa li ma jidnibx bħala vizzju, ripetutament, qisu mhu xejn, hekk qed ngħidu. All right, wieħed spjega tajjeb billi qal id-differenza bejn persuna mwilda mill-ġdid u persuna li mhix fejn jidħol id-dnub, mhix li waħda dik imwilda mill-ġdid qatt ma tidneb u l-oħra tidneb, le, it-tnejn jidnu. Però qabbilhom ma' naġa u qasqus. U qal il-bniedem wieled mill-ġdid jixbaħ naġa. Kultant jaqgħu wkoll fadira ħama. Però in-naġa kif issib ruħha x'tagħmel? Tinqala mill-ewwel malajr kemm jista' jkun. Il-qasqus ukoll jaqa' fadira ħama imma x'jagħmel? Xalata. Xalata. Taraw differenza? Okay, dan huwa test morali. Int, ma' min titqabbel mal-qasqus fejn jidħol id-dnub jew man-naġa. Importanti, okay? Mela minflok issa miġbut lejn id-dnub ukoll issa nistgħu nżidu jiena miġbut lejn ħajja qaddisa. U dan huwa wkoll test ieħor. Fil-fatt, fl-istess epistola Ġwanni f'kapitlu 2, versi 29 jgħidilna hekk ara test ieħor morali. Jekk tafu li huwa ġust, tafu wkoll illi kull min jagħmel is-sewwa, ġifieri jipprattika lejxin ġust, jgħix tajjeb, u imwieled minn Alla. Taraw, min hu mwieled minn Alla hekk naħduha blura, dawk li jagħmlu s-sewwa, dawk li jgħixu ħajja ġusta. Mela, jekk inti ta' bilħaq persuna mwilda mill-ġdid, taf x'ħatara fil-ħajja tiegħek? Ħatħares lejn ħajja tiegħek. U tarak persuna li dejjem tistinka u tirsisti biex tobdi lil Alla, biex tgħix b'mod li joġob lilu. Dejjem. Ħatara fik. Għandek din il-drive li trid toġob lil Alla mingħajr kompromess. Mingħajr kompromess. Mhux daqqa bl-istaġuni, daqqa trid toġob lil Alla mbagħad tagħmel sitt xhur toġob id-dinja, le, dejjem għandek dik id-drive. Trid toġob. Mhux dejjem irnexxielek. Imma tara dik ix-xewqa sinċira fik. Importanti din. Issa sirt kapaċi u trid tagħmel ir-rieda
tiegħek. It-tielet sinjal ukoll jitjunna Ġwanni huwa dan, isemgħuh. Aħna nafu li għaddejna mill-mewt tal-ħajja, tarawha, kif nafu qed jgħidha għax inħobbu lill-aħwa. Min ma jħobbx jibqa' jew jgħix fil-mewt. U post ieħor ikompli maħbubin. Ħanħobbu l-xulxin għax li mħabba hi minn Alla u kull min iħobb mwieled minn Alla. Tarawha u jaf lil Alla. Min ma jħobbx ma jafx l-Alla, għax Alla u imħabb. Mela, min mwieled minn fuq, jisir kapaċi jħobb lill-Alla, jħobb lill-proxmu tiegħu u minnu, u jħobb partikolarment anke lill-Kristjani oħra, il-ħutu fil-Knisja. Jħobbhom mhux bl-imħabba naturali, mhux kulħadd forsi kapaċi jħobb, anke ateu, mhux hekk kapaċi jħobb b'imħabba naturali, le. L-imħabba tal-Kristjani hija mħabba divina. Il-mod li jħobb il-bnedem mwieled minn ġdid hija mħabba sopranaturali, xiġifieri hija mħabba mogħtija, tip ta' mħabba mogħtija mill-Ispiritu Santu, l-istess imħabba li Ġesu għallem. Ħobb l-edewwa tiegħek. Hemm tibda tinduna meta hija mħabba li moħħok imur kontra. Alright, mela, iħobb dan il-mod. Hija mħabba wkoll deskritta min jaf kemm il-darba qrajnija fil-kapitlu 13 tal-ewwel Korintinu. Tader, taħfer, tissapporti kollox, din hija tip ta' mħabba u bniedem wieled mill-ġdid fil-ħajja tiegħu tidher. Hija evidenti din l-imħabba lejn Alla, lejn il-proxmu, lejn l-aħwa fil-Knisja. U Ġwanni jagħtina wkoll test ieħor. Darba dan huwa test dottrinali, jiġifieri fuq il-fidi. Kemm importanti dat test l-aħwa llum il-ġurnata b'mod speċjali meta tintaqa' ma' nies u jgħidlek huwija. Illum mhux importanti x'temmen. Ħanoqogħdu ngħidu intemmen hekk u ma temminx hekk, ħanoqogħdu nitlu. Illum laqwa naħdmu għall-unità, laqwa nħobbu l-xulxin, ħallik milli inti temmen dik il-verità. Kemm huwa importanti. Test dottrinali. X'temmen jew ma temminx, u evidenza jekk intix imwieled mill-ġdid jew le. U żgur li huwa importanti. Ġwanni jgħidilna kull min jemmen illi Ġesu u l-Kristu u mwieled minn Alla. Trid tkun taf inti x'imwieled jew mwilda minn Alla, ara temminx jekk Ġesu hux il-Kristu. Jiġifieri ara jekk inti llum il-ġurnata u qed tafda b'mod sħiħ f'Ġesu u fix-xogħol fejn jgħidi li jagħmel għalik u f'ismek. U allura l-bniedem mwieled mill-ġdid jingħata l-ħila l-kapaċità li jafdah lill-mulej. Li jekk kien qabel kien jafda f'xi ħadd ieħor u f'xi ħaġa oħra, ixxifti għall-fidi tiegħu u issa teffaħħa kompletament fuq Ġesu. Staqsi persuna mwilda mill-ġdid, staqsija. Kif qed tittama li tmur il-ġenna u wara tgħidlek jiena it-tama tiegħi li mmur il-ġenna għax nitlob għax nagħti l-karità, staqsija. U wara tirrispondik jiena mmur il-ġenna minħabba dak li jagħmel Ġesu għalija. Staqsi persuna mwilda mill-ġdid wara ix lesta twarrab il-Ġesu u minflok tpoġġi xi ħadd ieħor. Ħatara x'tgħidlek. Ix lesta li tpoġġi xi qaddis jew xi anġlu jew l-Marija u wara taċċettax. Assolutament le. Ġesu waħdu suffiċjenti għalija. U nistgħu nibqgħu nġibu ħafna eżempji. Għaliex il-persuna mwilda mill-ġdid temmen li Ġesu hu l-Kristu. Test dottrinali importanti li tistaqsuh. Hemm mark oħra ta' persuna mwilda mill-ġdid u hija din. Kull min hu mwieled minn Alla jgħidilna Ġwanni, iktar ċara minn hekk ma nafx jista' tkun jiena, kull min hu mwieled minn Alla x'jagħmel? Ivinċi id-dinja. Jirbaħ id-dinja. Joħroġ rebbieħ fuq id-dinja. Id-dinja qed ngħidu s-sistema l-mentalità tad-dinja. Okay? Dik qed ngħidu ġifieri. Fejn qabel persuna jinġar mal-kurrent għax hekk qed jgħid kulħadd. Hekk qed nara fuq television qabel hekk. Qabel kien dawk huma li ffurmawlu l-ħsibijiet, id-dinja lessa le. Issa jivvinċi fuqha, jerbaħ
U jekk ħajħu deċiżjoni, jekk ħajfittex prinċipju jrid ikun dak illi Alla jgħalmu fil-kelma tiegħu. Importanti lina. Jiġifieri araw hemm xi wkoll dan il-moviment, din il-bidla. Ukoll nistgħu nagħtu test ieħor tal-aħħar għax għalkemm hemm ħafna ħansemmilkom dan tal-aħħar li jikkonferma persuna x'imwilda miġdiet jew le. Itjunna Ġwanni wkoll. Nafu illi kull min imwieled minn Alla ma jidhnibx, reġa' semmija, ma jkomplix fid-dnub, iżda li mnissel minn Alla, dak li imwieled minn Alla, jżomm lilu nnifsu jew jassess fuq innifsu u l-ħażin ġifieri x-xita ma jmissux, ma jagħmilux sara. Sinjal ieħor dan. Persuna mwilda mill-ġdid attenta. Tisar fuq l-allert, mhix għaddejja fejn laqat u fejn ħabad ċippurta daħlet bajnejha magħluqa mbagħad waqgħet fid-dnub le. Tisar. Iżżomm lil nnifisha. Tippersevera. Jekk taqa' u titnikket u mill-ewwel u tkompli miexja. Mhux daqshekk tabbanduna kollox, le. Sinjal ieħor dan. Li tħares fil-ħajja tiegħek. Tippersevera, taħsess fuqek innifsek jew traskurata. Mela, jiena naħseb jekk nieħdu da kollu, naslu għall-konklużjoni, u mhux qed ngħidha jien jew għajda xi ħadd imma jgħidha Alla, illi min ma jurix fil-ħajja tiegħu. Xi ftit jew wisq, okay, daw is-sinjali ikun prużuntus jekk jikklejmja li hu mwieled minn ġdid. U jkun qed jagħmel żball tal-biża' gravi jekk jasal jgħid li hu mwieled minn ġdid u ma jagħmilx daw it-testijiet. Dawn huma t-testijiet li tridu tagħmlu, dawn huma t-testijiet ta' min toqgħodu fuqhom u tużawx testijiet oħra, tintaqa' ma' nies u jgħidulek issaqsihom inti mwieled minn ġdid, hija dak inħoss. Dak x'testu. Kemm inħoss affarijiet jien nista' ħossni li plejer tal-basketball tal-prima kwalità, imma tieni ballun f'idejja u x'nagħmel, Il-ħass. Timxux fuq il-ħass, għax jgħidu tiżloq, timxi fuq il-ħass. Lanqas tistrieħu fuq xi immaġinazzjoni ta' moħħkom. Mwieled minn ġdid, naħseb dan, jista' jkun dan. Timmaġinax, di mhix ħaġa l-immaġinazzjoni, testijiet ħżiena daw, jekk timxi fuq x'taħseb timmaġina, okay? Fuq xi suppożizzjoni ta' moħħok. Lanqas użaw test xi jaħseb ħadd ieħor. Okay, attenti din, tħarsu lej forsi xi ħadd u ejja tax kulħadd jirrispettah. Test ħażin dak. Lanqas tajdu jiena mwieled mill-ġdid jew milda mill-ġdid għax għaddejt minn xi ritwal, forsi għax m'għammet. Jew xi mmur il-Knisja, dawk mhux testijiet l-aħwa li tqogħdu fuqhom. Dawk li semmejna huma testijiet affidabbli. U għalhekk qed inqeduhom qudiemna dal-għodu, okay, għaliex huma sinjali ċari u qawwija li juruk lilek inti x'ħaj jew mejjed, inti xi mwieled minn ġdid jew le. Isuhom b'attenzjoni dawk l-affarijiet li semmejna u wara tgħaddux mit-test. X'jgħid Alla fuqek illum meta jħares lejk u jkejlek b'dan il-kejl. X'ċertifikat ħajoħroġ fuqek mejjed, spiritwalment mejta, jew ħaj. Nintaqgħu ma' ħafna Kristjani li jassumu li huma imwildin minn ġdid u forsi meta jeżaminaw lilhom infushom b'daw il-kriterji jirrealizzaw illi mhumiex dak li jaħsbu u li dejjem ħasbu illi huma. Ħalli ngħidu xi ħaġa importanti u nibdew nikkonkludu. Veru, okay, u f'muha tajjeb din għax ikolkom daw it-testijiet kollha. U forsi bniedem jista' jiskoraġġixxi ruħu meta mhux suppost. Kunu konxi li tistgħu issibu differenza wiesa, okay, f'persuni differenti, jiġifieri. Kemm jispikkaw xi uħud minn daw it-testijiet f'xi ħadd iktar milli f'xi ħadd ieħor. Jiġifieri xi wħud daw il-provi li semmejna daw it-testijiet huma forsi naqa' dgħajfa. Okay? F'ħadd ieħor huma iktar b'saħħithom.
F'oħrajn illeqqu ħanajtek huma evidenti u f'xi wħud forsi kemm tarhom. Importanti, rari huwa l-każ meta f'persuna tista' tara daw l-affarijiet kollha li semmejtna b'mod għoli, perfett, diffiċli. Dan kulħadd jammettih. Però rridu ngħidu illi il-persuna wilda mill-ġdid daw l-affarijiet kollha li semmejna ikunu fiha kollha kemm huma xi ftit jew wisq. Okay? F'mod tajjeb din. U ssibhom jagħmlu progress fihom. Tajjeb, mhux bil-fors inti fik hemm xi ħaġa li semmejna u qiegħda sħiħa le. Trid tkun hemm. Trid tkun hemm anke jekk ftit. U wkoll tibda tiżdiedlek bil-mod il-mod. Importanti, dawn huma n-nies imwielda mill-ġdid li jaraw xi ftit jew wisq daw is-sinjali li semmejna. U jekk le ma nistgħux naslu għal konklużjoni li xi ħadd huwa mwieled mill-ġdid. Jekk ma narawx daw is-sinjali. Bħalma tabib jekk jara xi ħadd jagħmillu t-testijiet u jekk kollha joħorġu negattivi, mejjed. Inutli tixtieq li hu ħaj għax mejjed, għax it-testijiet kollha ġew negattivi. Okay? L-istess għalina spiritwalment. Mela, ħanfakkarkom x'għadna. It-twelit mill-ġdid u l-ewwel xogħol tal-Ispiritu Santu fil-ħajja tiegħek. L-ewwel xogħol. Huwa ħidma sovrana tal-Alla waħdu u biss jaħdmu fik. U għad divin li seħ f'mument, mhux proċess. U ħidma misterjuża, ġifier diffiċli tifhmu b'mod sħiħ, però wkoll inti tista' tirrealizza u tkun taf inti xi wieħed mod ġdid kif mill-effetti u mill-bidla li tara fil-ħajja tiegħek. Il-moħħ jiddawwallek, okay, u ssir bidla mill-injoranza li kont fiha għall-arfin, mill-indifferenza għall-interess sinċir, mill-errur li żbal għall-verità li salva, issir bidla fil-qalb tiegħek u l-affezzjonijiet tiegħek li jinqalgħu mill-affarijiet tad-dinja u jintrefaw il fuq, bidla fir-rieda tiegħek għaliex ir-rieda tinħeles biex isservi lill-Alla, issir bidla wkoll fil-kondotta għax din tiġi ranġata. Fejn qabel int kont attirat lejn dnub u tħobbu toxa bih, issa ssir tobodu. Ma tibqax tipprattikah bħala vizzju, tevitah u twarbu kemm jista' jkun. Minflok inti issa miġbud mħajjar u tagħmel sforz biex tgħix ħajja qaddisa, ħajja skont ir-rida tal-Alla li toġbu. Issir ukoll kapaċi tħobb il-Alla, tħobb il-proxmu tiegħek u partikolarment tħobb il-Kristjani oħra b'imħabba tal-Alla, mhux biss imħabba naturali. Ukoll tinduna li issa mint f'Ġesu. Issa saqt leħ u fdajt fih, tajtu dnubietek u rċevejt il-fidwa. Fejn qabel ukoll kont mur mal-kurrent tad-dinja, issa tirreżistija dak il-kurrent. U telbu ukoll toħroġ rebbieħ. U fl-aħħar nett ukoll issa sirt attent u tippersevera fl-affarijiet tal-Alla. Mela eżis, illum nixtieq inħeġġixkom anzi neżortakom biex tiskopru jekk intomx ta' bil-ħajjin jew mejtin. U mhux tistaqsu jekk ħadd ieħor hux hekk. Vera l-ġenituri jkunu jixtiequ jagħmlu t-testijiet lit-tfal tagħhom. All right, imma l-ewwel test li tagħmel huwa għalik innifsek. Okay? It-testijiet għamilhom għalik innifsek. Mhux biżejjed twieġeb jiena mmur il-knisja jiena mammet, jiena nitlob, mhux dik il-mistoqsija, jiena naqra l-Bibja, mhux dik li tistaqsi, mhux x'taħseb, xi tħoss, x'timmaġina, x'qed tassumi, mhux dik staqsi, imma staqsi Alla. Ħadem fija bil-mod li smajt dal-għodu, bit-tali mod li moħħi, qalbi, rrieda, il-kondotta tiegħi jinbidlu u qed jinbidlu dik il-mistoqsija l-aħwa. U tistriħux qabel twiġbuhom. Tistriħux qabel taslu b'ċertezza għat-tweġiba. Għaliex issa tistgħu bidlu u tirranġaw. Ħajasal jum u jalla ħadd minnkom ma jsibru f'dal-post u f'din is-sitwazzjoni li jinfetħulkom għajnejkom u naħa jew oħra ma tkunu tistgħu tagħmlu xejn
biex tbidlu l-qagħda tagħkom. Allura issa ċans, issa għandek l-istedina, issa għandek il-possibilità jekk m'intix imwieled minn ġdid, imwielda minn ġdid. Waħda mill-isbaħ skoperti jekk tinduna li m'intix imwieled jew imwielda minn ġdid, għaliex? Għax għandek iċ-ċans illi tirranġa. Għandek iċ-ċans tirranġa. U mhux ħadd irranġa bl-isforzi tiegħek, bit-tqanżieħ tiegħek billi tagħmel xi ħaġa impossibbli f'moħħok. Le. Jekk taslu xi ħadd minnkom jasal għal din ir-realizzazzjoni, kull ma tridu tagħmlu huwa turu l-Alla xewqa sinċiera u titolbuh iwellidkom minn ġdid. Forsi ma jsirx immedjatament kif għadna, forsi jsir bil-mod, però jsir. Alla jilqa talba sinċira tiegħek biex inti tkun imwieled jew mwielda minn ġdid. Allura l-aħwa nittama li dil-mistoqsija ma tipposponuwiex issa, ma tinsewix kif toħorġu minn hawn, twiġbuwix bla doġġ, twiġbuwix bla doġġ, anzi, irriflettu fuqha u jalla nittama l-mulej llum ikkonvinċikom li tikkunsidrawha bis-serjetà. Tikkunsidrawha personalment u b'attenzjoni. Għaliex Ġesu stess u nagħlaq bil-kliem tiegħu għalinna li jekk ma titwilidx mill-ġdid ma tistax tara s-salt natalla. Daqshekk importanti għalik dil-kwistjoni. Għalhekk hi mistoqsija kruċjali dik li staqsejna ħajjin jew mejtin. Ejn nitolbu. Saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.